Bis-sem ta' madwar 400 atleta f'San Ġiljan it-telet maratona ta' 24 sija water polo bris l-atleti ta' Special Olympics Malta. Attività ġdida, attività sabiħa, attività li tħalli l-frott u l-ġid mhux biss għall-fondi li jinġabru, imma l-opportunità li qed jagħtu l dawn l-atleti juru l-abbiltajiet tagħhom u jiġu inklużi fil-komunità. Tul dawn l-aħħar xhur Special Olympics Malta kisbet diversi suċċessi fosthom fil-lob dinji f'Abu Dhabi f'Marzu li għadda, fejn intrebħu 40 medalja minn kontingent ta' 28 parteċipant. Dan is-suċċess wasal wara sigħat ta' taħriġ speċjalizzat minn tfal u adulti li kollha għandhom xi forma ta' diżabilità intellettwali. Special Olympics Malta tipprovdi infrastruttura inklusiva, coaches dedikati u ħaddiema li jagħtu l-għajnuna tagħhom f'numru ta' dixxilpini. Waqt il-maratona f'San Ġiljan, is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima għal din l-attività hija xhieda ta' kemm il-volontarjat għadu b'saħħtu f'pajjiżna. Realtà sabiħa fejn Special Olympics permezz tal-ħidma li ssir flimkien ma' qdiet oħra fosthom il-Marigold Foundation huma kapaċi jagħmlu daw it-tip ta' avvenimenti li jgħinu l-istess atleti sabiex jieħdu sehem anke f'events li mixtutna. Is-Segretarju Parlamentari għal persuni b'diżabilità Antonia Ġus Deċelis tkellem dwar ix-xogħol siewi tal-Special Olympics. Fejn jkun hemm is-serjetà, id-dixxilpina, l-entużjażmu u l-kuraġġ ħajkun hemm ir-riżultati. U aħna għalkemm żgħar bħala pajjiż, però l-Special Olympics ta' eżempju li rridu nsegwu. Il-maratona fil-pixxina tal-klabb tal-water polo tan-Neptunes li ntemmet il-ħatwar nofsinhar rat il-parteċipazzjoni ta' mijiet ta' atleti ta' etajiet u livelli differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.